Bla flus la tanna u lanqas tbus u anqas tistudja. F'dan il-pajjiż minn m'għandux flus qed isib il-bibien magħluqin f'wiċċu mill-istess gvern li jiftaħar bl-opportunitajiet għaż-żgħażagħ. Mur fihom lil dan iż-żagħżugħ ta' 18-il sena li ġej minn familja mingħajr mezzi finanzjarji kbar li l-gvern qed jgħidlu li ma jistax jibda kors fl-MCAST għax m'għandux flus għar-reġistrazzjoni tal-kors. U għax taq jibda kors tal-bitek li jiswa 350 euro biex tirreġistra, l-MCAST irrifjutat it-talba tiegħu biex ma jħallassa l-kors minħabba nuqqas ta' fondi. Joseph Muscat żvela littra li rċieva dan iż-żagħżugħ li bid-deċiżjoni tal-gvern il-ħolma tiegħu ma tistax issir realtà. Jiġifieri mhux qed jgħidulu għax m'għandekx raġun, jew għax ma tikkwalifikax, qed jgħidulu għax m'għandniex flus mela biex nofqu 150,000 għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' pjazza għandna l-flus. U biex ngħinu student illi tant għandu bżonn ħajinvesti fil-karriera tiegħu m'għandniex flus. Tal-mistħija, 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 dan mhux il-pajjiż li rridu aħna. Aħna rridu pajjiż totalment differenti. Pajjiż bla qalb jiddeskrivih il-mexxej Laburista. Meta rrefera għal dan il-każ li ġibtitlu l-attenzjoni dwaru id-deputat Laburista Mari Louise Colero Preka li ltaqet ma' dan iż-żagħżugħ. Irrid pajjiż li jkun flessibbli biżżejjed biex meta jara żagħżugħa li trid titgħallem qed tgħidlek għejni biex nitgħallem għax jien ma rridx nispiċċa fuq il-lista tar-reġistrar. Irrid ikolli karriera, irrid ikolli u nibni familja. Irrid illi naqla lejxin tiegħi ta' kuljum b'mod onest. Meta nara persuna bħal dik, irridu naraw kif nagħmlu biex ngħinuha. Għax kull suċċess ta' persuna bħal dik ikun suċċess għall moviment u jkun suċċess għal pajjiżna. Ironikament waqt li Joseph Muscat kien qed jitkellem fuq din il-ġrejja ta' żagħżugħ li ma jistax ikompli jistudja, il-Prim Ministru kien qed jagħmel appell liż-żgħażagħ fil-Gażin Nazzjonalista tal-Mellieħa. Ma jfisser li jrid ikollok żgħażagħ li jiddeċiedu li jmorru l-MCAST u jisfruttaw kull opportunità li l-MCAST toffri għall-investiment fihom infushom. Faċli titkellem, iżda diffiċli ssib kliem biex tiddeskrivi dwejja li qabdu żagħżugħ li ma jistax ikompli jistudja għaliex il-familja tiegħu m'għandix mezzi finanzjarji biżżejjed u l-gvern jalaqlu l-bib f'wiċċu.